Grazzi kbira lil-kull ħadd tal-kummenti qed tgħaddulna u fil-fatt ħerġejna bdejna u għandna ħafna avventuri ġejjin. Issa ngħidilkom li kull programm huwa differenti minn ieħor f'dan Sibtek. Kull programm ħaltaqgħu ma' nies differenti. Dil-darba wkoll bdejna b'kulturi u dak li kun kif jidher b'mod differenti, però minn ġimgħa l-ġimgħa għandna ħafna affarijiet. Ngħidilkom fil-ġimgħat li ġejjin ukoll għal dawk id-dilettanti ta' Elvis Presley, ta' Michael Jackson, ta' Freddie Mercury, dawk id-dilettanti kollha ta' kantanti leġendarji bħal daw, se jkollna l-interpretation tagħhom hawnhekk proprju personators hawnhekk waqt Sibtek il-kelma eżatt u magħhom ukoll għandna ħafna kurżitajiet fosthom dħalna fid-dar ta' ħadd ħlief Elvis Presley. Ġifieri VIP House bħal dik din is-sena naħseb ħadkun l-ikbar VIP House li se jkollna wkoll waqt Sibtek. Però ħankomplu għaddejjin fuq il-diversità, fuq nies differenti, kif tidher differenti. U din hija persuna wkoll li tidher differenti, jagħmel ix-shows mod differenti u għalhekk nagħtuhom erba' snin lil Dik Clintess. Kif aħna? Grazzi. Thank you. Li qed magħna. Ma. Mela, ħani tolbok, tfoġġi għandi ħafna mistoqsijiet xi nsaqsik u. Infajjer, right? Infajjer, all right, issekk, għax li ma nagħmilu, allura nħu pjaċi. Ħossni fuq il-hot seat, eh? Eħe, u lele, dal-waqt probabbli jkollok xi mistoqsija tkun ħodt mill-panel tagħna. Nice, all right. Kif tħossok komdu l-aktar, Clinton Paul jew Dik Clintess, għaliex il-verità jiġi f'diffikultà kif. Ħafna din jiduli. Naħseb Clinton Paul mar jorqod naqra lissa. Mar jorqod raqda twila. U fim il-ħajja personaliti għaj xorta nibqa Clinton Paul. Imma fil-xena tal-ispettaklu, Dik Clintess ħadet over. U fil-fatt l-album li ħriġt, ħriġtu bħala Dik Clintess. Ok, ġifieri, fil-ħajja ta' kuljum, tgħixu tilbes hekk imma ġifieri minn filgħodu. Jiena kif konna tkellimna f'intervisti preċedenti naħdem fis-sitwazzjoni finanzjarji, ġifieri definitely ma mmurx bil-parrokka u bil-makeup. Ma fiha xejn ħażin. Ma fiha xejn. Le, nagħmlu ċara, x'ina dejjem ngħidha, dimet li qed tagħti servizz tista' nistgħu min jaqbilhom il-le, ġifieri jgħiduna fuq Facebook fil-verità kif taħsbuha. Imma dimment li qed tagħti servizz tista' tilbes kif trid. Nafx kulħadd jaqbilha jiena. Eżatt. Hekk noħodha. Naħseb bħala entertainer Dik Clintess u qed anke f'intervisti oħra hija t-tfajla ix-showgirl li dejjem xtaqt inkun. Dik tgħid ħafna ġrieri. I mean mhux għax Clinton Paul ma kienx a good performer. I mean ħriġt erba' albums u over 27 music videos. Imma dal-kapitlu li qed bħalissa fih jiena naħseb it's a complete package. U meta kont ikun missi dan events u jgħiduli where is your wig? Where are your heels? U photographers barranin. U litteralment li bdejt ngħid ifqorrajt tipo nies aktar jippreferuni bħala Clintess milli bħala Clinton Paul. Issa it's a kapitlu ġdid bħalissa and I'm enjoying it ġifieri. U apparti minn hekk nixtieq inkisser it-tabu li ċertu drag queens huma ħamalli fil-fatt mhumiex. I mean, kull drag queen għandu l-istir tiegħu. All right? Nammetti, jekk jiena ħan il-best tamara u nagħmel mossi u xeni fuq televizjoni u fil-pubbliku, hemmhekk korrejt. Manda tkun hemm kien naħseb u ħankun qed nirredikola il-dik tamara. Imma l-fatt li jiena qed nilbes tamara tħall dal-karattru, all right, u qed nipperformja shows, qed eventwalment ninspira tfal u użgħażagħ illi eventwalment ikunu drag queens li jibqgħu għaddejjin għal għalhekk. Okay. All right. Nal-Benwa. U l-mistoqsija tiegħi, inti tqis li lek innifsek bħala mara jew bħala raġel? Mistoqsija tajba. Mela, jiena iktar minn din sena ħarġet li jiena gender fluid. Jiġifieri, it-title ta' Mister iddejjaqni. Min jgħidli pereżempju Mister Clinton, eżempju jiena ma rridix. Inħoss li palissa bħala Clintess, ovvjament, I'm a girl. All right? Meta kont fissadu ta' Clinton Paul, ma rridx title, Clinton Paul. Imma naħseb bħalissa, I am embracing the female side. Ġviri, nissa anka meta nipposta fuq Facebook, dejjem nuża it-terms she, her, ġviri affarijiet femminili.
So yes, I consider now myself as a girl. طيب وش مثل اكتب ملا نابولوجي دان نعمل نابولوجي او كل هنا ما نبدا شيء هنا تقدر تقول لكم كل شيء او كل لو السني انت اينا اش متى كلينت نو رايت هيك قالوا جيت في ديفيكولتا اما لا انت متى تعمل 10 سنين بلا كلينت بول اوف ذا واحده تقلب كومبليتامنت Innit bdu jitħawdu, tip anka, kif għan indirizzak f'intervisti? Nejdlom isma, nejdlom la once I am the Clintess, I am a girl. Ok. Ġifiri. Singilja u tfittex it konfrazzjoni? Trust, minn kiku noħroċ ktib. Ta' relationships kolla tijaj, nirbaħ il-best selling author. Elsa, hey! Lele, jina single, ġifiri. Ok. Ma tanġ għandilak fl-imħabbas, fortunatament. Għalle, tajċek. Ġifiri, min? Min jishti jibbat li Facebook, jenna. Ejċek, ejċek. Lele, ma naħseb xie kultant għorre tidra wahdek, imma l-imħabba sabiħ, l-imħabba nishti nerġan esperienza kont f-relazzjoni ta' sentin. Imma jisek, umba tibda tibza, terġa, forsi terġa, laħħa terġa tweġġa, ma nafx. Nishti eventualment tinsib il-prinċep ideali. Jina nawguralek il-sib dak il-prinċep li tixtieq fil-verità. Mal-Clintess kun hemm il-Prince. Prince, eħe, taqbel hekk. Toġobni, jiena li xtaqt ukoll anke biex tal u kelli ħafna iktar xi nsaqsik imma biex nitlu fid-dettall. Messaġġ għal dawk in-nies li llum aħna minn dal programm forsi kellna argumenti, tħaqna flimkien, kellna wkoll emozzjonijiet u fil-verità ddejna minn ħafna u fadalna wkoll fil-verità, ma għamilni ħal ħaġa waħda li xi kultant dak li jkun li jara differenti ma jaċċettaħx. U rajna fil-verità m'hemmx naħbu li għataw perċentwal kbir f'pajjiżna li għalkemm hemm xejna ħafna l-qoddim però għataw perċentwal li ngħidu mhux kbir, ma għataw perċentwal li ma jaċċettawx lil dak li jkun kif inhu. X'messaġġ għandek għal dawn in-nies li forsi anke minn qed jarak bħalissa qed jgħid waj ma di pereżempju. X'messaġġ għandek għal dawk in-nies qed jarawna forsi għadhom maċċettawx il-nisbħalek u oħrajn ġifiri tkun minn tkun u tkun xi tkun, ta' tisa' tkun li maċċettawx ġifiri għax tkun differenti minn ħaddieħor. Le, l-importanti ħaġa waħda biss ngħid, dejjem kun inti, dejjem kun leali lejk innifsek. Jiena kemm jilef fil-industrija jisu dejjem kelli evoluzzjoni tiegħi u dejjem kon ngħid dak huwa l-aqwa żmien, dan huwa jisu l-istaġun tiegħi. Immissa issa il-fatt li qed nuru l-vera kuluri tiegħi lin-nies li anke litteralment il-followers tiegħi qegħdin jikbru. Meta provajt inkun persuna tipo maskili maċċo fallejt. Għax minn tix it-tip. Għax minn ix it-tip. U xek? I am a very sweet person, tipo girly sweet person. Waqqa titkellem inti minn dejemek. Il-fatt li tkun inti u turi l-kapacitajiet tiegħek. L-importanti minn ma tweġġor, right? Għax hekk ħan il-best tamara u ħan weġġor dak li jkun hemmhekk nisgar. Ma kollu waqfek hawnhekk ħan dwar xi ħaġa oħra, ħan naraw issa x'se jiġri mill-arusa ta' nhar tlieta l-imis, għandkom xejn esklusiva naraw flimkien. Għax ir-raġuni mama tinsab indisposta għallu. Bernard ħaj kolli iqpa maħna. Ma jimportax. Ma kontx naf li ħada qbdu titil u laħda ta' t-tieġ ta' Giovanni u Mari. Sib li kontu se tibqawem ara l-kolazzjon. Għandek raġun, niskuża ruħi. Bernard, ħaj kolli nikxfek fuq din, mhux ħan iħottort kollina. Mhux ċara mela. Agostino, mhux neċessarju. Bernard illum ħassu ftit ma jiflax. Jiena insistejt li nġibu lura d-dar. Ma flaħċ ħalli hemmhekk waħdu. Ma jiflaħx? Ma derċ ma tiflaħx l-aħar li konna tqajna? X'nista' ngħidlek? Oħd bid-deni. Ma stajx nagħmel mod ieħor. Li kien għalija kon neqba huwa sabir tqatt iktar ħin mal-familja tiegħek. A proposito, għandi rigala għazziju Arturo. Nispera li joġobu. Xinu mela? Tistenni nifsi dawnek?
Grazzi, la rusa meritet għal-imis, u għu għat nistennew ukoll bil-ħerqa. Grazzi dik Clintess mill-ġdid. Minn hawn niftit ieħor, fl-aħħar waslet kemm li nistennija u anke intom. The box, ibqgħu magħna!